L-proġett ta' wind farms fis-Sikka l-Bajda ma kienx wieħed ideali, mhux biss qalu l-case officer tal-MEPA fir-rapport tekniku tiegħu, iżda tul iż-żmien l-istess ħsieb esprimawh qatt ta' ambjentalisti. Minkejja dan, l-eks Ministru Ġorg Pullicino baqa' jiddefendi l-proġett sal-aħħar. Sa qabel il-vot tal-bord tal-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Ippjanar kien għadu jisħaq dwar il-ħtieġa tiegħu. Iżda l-fiziċista Edward Mallija jiddeskrivi tfassil ta' dan il-proġett bħala wieħed li inkluda l-għar kwalitajiet. Rajna kbir b'ċertu mod, rajna kbir mod u żgħir mod ieħor. Biex ngħidlek, ikkombinajna l-għar kwalitajiet li tista' ġġib meta nagħmlu proġetti bħal dawn. Jider li l-eks Ministru Ġorg Pullicino dejjem kien konvint li l-enerġija mir-riħ għandha tkun iġġenerata mis-Sikka l-Bajda. Il-professur Mallija jispjega l-eks ministru kellu qudiemu alternattivi oħra, iżda injorhom. Il-ministru u l-ministeru kienu format fuq din ħaġa, però qatt ma taħwiġ. Għatidowni li mhux interessat, l-advisor tiegħu għala numru ta' oġġezzjonijiet li kienu ma tantx kienu validi. Il-professur Mallija spjega kif kieku l-proġett tas-Sikka l-Bajda kien approvat kienet tinħoloq problema wkoll fil-ġenerazzjoni tal-elettriku. Billi ma tistax tistorjaħ l-elettriku diffiċli ħafna. Inti ma tipproduċx elettriku iktar milli qed jitolbuk in-nies Malta kollha. Allora, is-Sikka l-Bajda qed jproduċi elettriku ma nistax nużawh. Fil-laqgħa ta' nhar il-ħamis li matula l-proġett kien irrifjutat, l-eks Ministru Ġorg Pullicino attenda flimkien max-xedew Minister Martes Portelli biex jiddefendi l-proġett. No, meta u ma tgħidlix meta? Assigna tittaħdi. X'kull waħda? Ebba responsabilità. It-text message irċivejta waqt il-laqgħa, Mr. Chairman. Tajjeb, u għalhekk qed insaqsik meta? U għalhekk huwa pertinenti, Sur Chairman. Minkejja din l-attitudni fil-vot il-bord tal-MEPA ta' iktar pis lill-pariri tal-esperti u rrifjuta l-proġett. Bl-uniku membru li vvota favurih kien id-deputat nazzjonalista Ryan Kallus.